Applikazzjoni biex isir razzett tal-ħut il-barra mill-qala u kemuna li kienet diġà sospiża fl-2020 m'għadix fil-pjanijiet tal-Gvern. Kelli mal-Ministeru għall-Agrikoltura, Sajt u Drittijiet tal-Annimali ikkonferma dan ma' Times of Malta. Huwa qal li dik magħrufa bħala North Aquaculture Zone flok viċin Għawdex mhux se tkun qed issir kif ippjanat ftit ta' snin ilu. Huwa qal li din l-applikazzjoni qed tiġi riveduta għax il-Gvern jemmen li żoni marittimi mhux mittiefsa għandhom jitħarsu. Qal ukoll li ġew ikkunsidrati aspetti oħra fosthom il-fatt li din iż-żona hija turistika u li fiha anke jistgħu s-sajjieda. Fil-waqt li l-applikazzjoni kienet ġiet sospiża fl-2020, la darba ddew sentej, l-applikazzjoni reġgħet spiċċat fuq l-aġenda tal-Awtorità tal-Ippjanar awtomatikament. Iżda dlonk il-Gvern reġaħa passi biex l-applikazzjoni ma tinstemax. Din id-deċiżjoni tlaqet tajjeb minnu fih mis-Sindku tal-Qala Paul Buttigieg li permezz tal-Kunsill Lokali ippreżenta wkoll rapport dwar is-suġġett. Fl-aħħar ġimgħat huwa argumenta wkoll li dawn l-irtsiset tal-ħut ma kellhomx isiru f'dak il-lok.